Min sena l-oħra huma dawk li jistennew il-pantomima tal-miliet, tradizzjoni li ġaktarx oriġinat mill-kommedja dell'arte fis-seklu 16 li eventwalment evolviet fi tradizzjoni Ingliża li għadha b'saħħitha sa żminijiet tal-lum. Maġuna mal-karattri tradizzjonali fosthom tad-dama, ir-raġel li bes ta' mara, il-prinċep, il-karattru kattiv u tmiem tal-ħolm bl-istorja ta' mħabba timbed bejn il-karattri ewlenin. Ma tonqosx id-doża qawwija ta' umorizmu u f'xi waqtiet battuti kemm xejn qawwija. Tkellimna ma' Rodney Gawci li għal dawn l-aħħar snin ħadem il-part tad-dama fejn spjegalna l-irwol li għandu dan il-karattru. Id-dama fil-pantomima huwa dar raġel goff fis-soltu bħali sewwa li ġim libbes ta' mara u għalkemm mhux dejjem jirnexxielu jkun mara biżżejjed għax huwa bniedem daqsxejn goff. Ix-xogħol tiegħu huwa illi iżomm l-istorja għaddejja. Gawci spjega li għalkemm sar ħafna xogħol biex il-pantomima terġa' tittella, tħassret l-edizzjoni ta' din is-sena fl-interess tas-saħħa pubblika. L-attur spjega iżda li huwa ottomist tal-futur biex jerġa' jitla' fuq il-park u jkun jista' jerġa' jpaxxi lil dawk li jkunu preżenti. Għas-sena d-dieħla issa allura għandna iva ħafna pjanijiet biex nagħmlu affarijiet ġodda ma nista' ngħidlek xejn minnhom, però il-pjan huwa li nbidlu dejjem kemm xejn il-formola eżistenti u hekk in-nies dejjem inżommhom on the edge of their seats kif jgħidu.